Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U b'til-għażiż l-għom qegħdin nofru l-Qudiesa għar-Roħ Klejtin Kakija. U biex nitħejju tajb għal dal-misteru li qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Inti r-raj tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek nkunu dejjem qawwien u sħaħ fir-ruħ u fil-ġisem, u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lejna ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ara mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sejjaħ il-Adam u staqsih, fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jineri u nħbejt. U staqsih, min qallek li jinteri? Jaqaw kilt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni għal miegħi itatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb qarrak bija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamil dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaktek titqaxkar u t-tropp tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha, u hu jisħaklek rasek u int tisħaklu arkubu. U lil-mara qalilha, inqattarlek sewwa u ġieħ it-tqala tiegħek, u blu ġieħ tilet it-tfal, len żewġek tiġbdek xewktek u jaħkem fuqek hu. U lill-Adam qallu, talli jien smajt minn kelmet martek u kilt mis-siġra li ordnajtlek ma tikolx minna u għedtlek la tikolx minna, misħuta l-art minħabba fik. Bit-taħbit tiekol minna il-jiem kollha ta' ħajtek. Xewk u ollek nibbitlek u intiekol il-ħaxix selvaġġ. Bl-arak ta' ġbinek tiekol ħobżok sakemm terġa' lura lill-art għax minna int meħud. Għax trapp int u fit-trapp terġa' tmur. U Adam semma l-martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. U l-mulej Alla għamel lill-Adam u l-martu ħwejjeġ tal-ġild u libbishomlhom. U qal il-mulej Alla, ara, issa l-bniedem sar bħal wieħed minna, jara fit-tajjeb u l-ħażin, u issa x'ikun jekk imur imittideħ u jieħu wkoll mis-siġra tal-ħajja u jiekol u jibqa' ħaj għal dejjem. Għalhekk il-mulej Alla keċċieħ il-barra mill-ġnien tal-Eden biex jaħdem l-art li minna kien ittieħed. U ħareġ il-bniedem u kienet il-kerubini in-naħa tal-vant tal-ġnien tal-Eden u s-sejf tan-nar iżiġ biex iħarsu t-trek għas-siġra tal-ħajja. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla, salm responsorjali. Mulej int kont għalina ken min nisel għan nisel, mulej int kont għalina ken min nisel għan nisel. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int u Alla.
mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Int raġġa l-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu jwarrat u ħaddar, fil-għaxija jidbil u jinxef. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Għalhekk kallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-aqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħen għal-qaddejja tiegħek. Mulej int kont għalina kien minn nisel għan nisel. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dawk il-jiem, permezz li reġgħet inġabret kotra kbira, ma kellhomx jieklu. Ġesu sejjaħ id-dixxiepli tiegħu qalilhom: nitħassarhom dawn in-nies, għax ġejlhom 103 ijiem u m'għandhom xejn x'jieklu. Jekk inħallihom imorru sajmin lejn darhom, żgur iħosshom ħażin fit-triq, għax xi wħud minnhom ġew mill-bogħod. Id-dixxiepli tiegħu weġbuh: f'deżert bħal dan, minn fejn jista' wieħed ixabba lil dawn in-nies kollha bil-ħobs? U staqsihom: xi kemm għandkom ħobs? Qalulu 7. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-ard: ħa 7 ħobżiet, radd il-ħajr, qasamhom u tawhom lid-dixxiepli tiegħu biex inewluhom lin-nies. Huma newluhomlhom. U kellhom ukoll xi ftit ħut żgħir, berikhom u rrid li jitnewlu dawn ukoll. U kielu u xebgħu u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal, 7 tiqfief, u kien hemm madwar l-4,000 ruħ. Imbagħad bagħthom. U minnu fih tela fuq id-dajsa flimkien mad dixxiepli tiegħu u mar lejn l-inħawi ta' dal-munta. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' jlaqqana ma' Ġesu li qed jagħmel il-miraklu li bi ftit ħobs u bi ftit ħut teba' ħafna nies. Issa aħna dan il-Vanġelu nafu kemm il-kontenut tiegħu kif ukoll nafu t-tifsira tiegħu. Però il-kelma ta' Alla hi dejjem ħajja. U l-kelma ta' Alla tibdilna fil-lum tal-ħajja tagħna. L-esperjenza tal-bieraħ mhix l-esperjenza tal-lum u l-esperjenza tal-lum mhix l-esperjenza ta' għada. U fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jagħtina l-kuraġġ. Jagħtina l-kuraġġ għax hu għandu l-qawwa li jagħmel il-mirakli. Mill-banda l-oħra l-Vanġelu tal-lum jagħtina wkoll responsabbiltà kbira quddiem il-bidliet li nixtiequ. Il-bidliet kemm fil-ħajja personali tagħna, kemm fil-familji tagħna, kemm fil-Knisja, kif ukoll fis-soċjetà. Dan Ġesu innota li n-nies kienu bil-ġuħ, però ma setax jagħmel miraklu mill-arja. Kellu bżonn l-inizjattiva ta' dawk l-apostli, ta' dawk in-nies li b'ġenerożità offrewlu il-ftit li kellhom. Imbagħad b'dak il-ftit u katru u għamel il-ħafna. U l-istess hemm bżonn jiġri fil-ħajja tagħna, fir-relazzjoni tagħna m'Alla,
meta naraw li hemm bżonn, irridu nkunu aħna disponibbli għal mulej biex bil-ftit li nagħmlu aħna, l-ftit li nofru aħna mill-ħin tagħna, mir-riżorsi tagħna, imbagħtu ikun jista' jkatru. Għalhekk jew noqogħdu issa ftit fiskiet, u jew nirrikonoxxu il-mulej jew fid-dinja x'hemm bżonn. U fil-waqt li nirrikonoxxu dan, ejjew nofru lil nfusna biex jekk irid il-mulej juża d-doni li tagħna, r-riżorsi li tagħna għal ġid tal-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. Sanumu bil-wifqa biex irresqu talbna il-missierna tas-sema. Għal knisja, għal dawk li jieħdu ħsieb il-Papa, l-isqifijiet, is-saċerdoti, il-katekisti, biex fuq l-eżempju ta' dawn id-disċipli, kull persuna, kull istituzzjoni toffru dak kollu li għandha lil mulej biex hu ikattar il-ġid. Nitolbu. Għalina l-koll biex bħal dawk in-nies li kienu qegħdin jimxu wara Ġesu u baqgħu 3 ijiem jisimgħu il-kelma tiegħu, aħna wkoll nitħeġġu aktar għas smigħ tal-kelma t'Alla u għall-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Nitolbu. Nofrulek Missier ħanin ukoll il-pellegrini kollu jiġu jżuru dan is-santwarju u dawk li qed isegwuna permezz tal-internet. Agħti il-kull wieħed waħda minnhom dak li tixtieq qalbhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja ta' jismu, aħtiġitan tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Tolbuk mulej li kollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdin magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas issa qaddes ġbubija ta' ommu, inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisien tiegħek. Imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu trat il-ħajr li għamlitilna Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis Mnej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-feħl aw minn tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fi Clayton, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija. Għamel fiħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.